59 persuna stabu pozittif għal virus tal-Covid fl-ħar 24 sija. L-għola numru ta' kazi ġonda f-24 sija għal din il-ġemma. Fl-istezmin, 47 persuna ma' meqjusa li fiqum il-virus u għal-daqstant il-numru ta' kazi attivi tela għal-1051. Stabli il-numru ta' personi li nsabu rikoverati fl-istar li ba' 12 persuna wahda tinsa fit-tasima tal-kura intensiva. Fortunatament ma kienux reġistrati vitmi fl aħħar 24 sija biex n-numru ta' personi li tilfu ħajjitom din il-pandemija baqa' 468. Għadak li għandu xjaqsa ma til-im bejn il-ħamis u l-ġima irataw 2900 doza booster tal vaċi